Sinjuri, minn hawn u ftit tal-ħin ieħor sejrin inaqdu mal-istudio sa Radio 105 għal edizzjoni speċjali tal-programm Mid-Dinja Ħamru. Fl-istudio żmana ser ikollna l-kap eżekuttiv is-Sur Marcel Bonnici flimkien mal-President is-Sur Joseph Portelli. Inħeġġukom taqsmu dan il-filmat ma' sħabkom fuq Facebook billi tafsu l-buttuna share. Ibqgħu magħna. Sinjuri, minn hawn u ftit tal-ħin ieħor sejrin inaqdu mal-istudio sa Radio 105 għal edizzjoni speċjali tal-programm Mid-Dinja Ħamru. Fl-istudio żmana ser ikollna l-kap eżekuttiv is-Sur Marcel Bonnici flimkien mal-President is-Sur Joseph Portelli. Inħeġġukom taqsmu dan il-filmat ma' sħabkom fuq Facebook billi tafsu l-buttuna share. Ibqgħu magħna. Kif ukoll tarawna apparti l-105 Galaxy Radio tistgħu wkoll issibuna u tarawna fuq il-pjattaforma ta' Facebook, fuq il-pjattaforma Twitch u anke wkoll fuq il-pjattaforma ta' YouTube. Kull ma tkom tagħmlu titlu fil-page tal-club u naturalment hemmhekk tkunu tistgħu tarawna. Intant qabel xejn grazzi lil Manuel u lil ħuħ Steve li ovvjament jipprovdulna l-ispazju kollu u l-apparat kollu biex il-klabb ikunu nistgħu intellaw dan il-programm. U qabel ma ngħaddu għall-ewwel ftit domandi mal-mistednin tajjeb illi nibatu l-awguri tagħna lill-ex President tal-klabb lil Daniel Sullivan illi illum jiċċelebra l-luq żmienu min-naħa tagħna ovvjament f'isem il-klabb nawgurawlu dak kollu li jixtieq qalbu. Press, merba fil-programm u ovvjament grazzi lilek kull Marcel tal-li aċċettajtu u tajtu naftit mill-ħin prezzjuż tagħkom lejn is-supporters. Anzi, bil-qalb kollha, grazzi lilek l-ewwel li dejjem titħabad biex itella dal-programm, ovvjament kull programm fih ħsieb għax bla ħsieb ma tellax programmi, ovvjament
ħin ngħidu mitluf mill-familja, però fil-verità kollha din hawnhekk bl-istess ngħidu ambidu. Għaliex kollha din hawnhekk għaliex jħobbu l-futbol. Kieku ma ħobbux il-futbol ma nixaw, mhux hekk. Jiġifieri nirringrazzjaw l-alla nħobbu l-futbol. Għax l-isbaħ logħba. L-2025 il-ħaġa s-sena tajba l-komunitarament l-semmija u l-telespettaturi tagħna li qegħdin jarawna bħalissa nawgurawlhom is-sena it-tajba. L-2024 spiċċajnija bl-objective li nirpu Super Cup, it-tazzaġiet. Meta jkollok objective u tilqu ovvjament l-ewwel parti jkun ta' suċċess, però mbagħad hemm l-ewwel parti li rbaħna wkoll il-lig tal-2024 u kellna wkoll l-isfortuna li fil-preliminari tal-Champions League ballum jidħol ġiex metru u nofs ratu kulħadd minn barra l-afferi li kien preżenti fil-ġibilta għax dak ma raħx u ovvjament dik swietna eliminazzjoni. Però l-2024 għalik press bħala Ħamrun Spartans. Kont happy? Ejwa, kont happy. Ovvjament li kont happy, ifhem li tirbaħ lik. Lew mhuwiex faċli u li tirbaħ lik sena wara sena wara sena huwa ħafna iktar diffiċli. Għaliex inti meta tirbaħ l-ewwel lik ovvjament it-tieni darba, it-tielet darba, okej fil-laqla lik wieħed. Però ovvjament ikun iktar diffiċli. Però x'happy, ħafna happy. Happy ovvjament kellha daqsxejn imbagħad bil-votazzjoni li kien hemm fuq il-lig ta' dis-sena. Ovvjament aħna konna kontra tal-lig, però il-lig għadda u llum qed nilagħbu bih bħala biex kontent dis-sena, jiġifieri bħala lig ta' dis-sena. Ma nistax tgħid li kontent għax kieku kontent ġejna l-ewwel, mhux hekk. Jiena għalhekk qiegħed jien xogħli ju li kista jkun niġu l-ewwel dejjem f'kollox. Irbaħna tazza? Ejwa, ma tazza l-irbaħna tal-ħmej, jiġifieri jien hekk ngħidilhom. Veru irbaħna tazza u sabiħa għax tista' tgħid isma' għadna fiċ-ċans ta' treble. Però l-ewwel tazza il-valur tagħha mhuwiex il-valur tal-lig. Il-lig huwa speċjali u jgħaddi żmien tħares lura u tgħid maxa minna. Ninsabu ftit sejat il-bot, Marcel, għal-gathering, għal-rally, gathering li ovvjament il-supporters, it-mexxija u l-players ħajiltaqaw, ħajistennew il-lejla u naturalment nixtieq nitkellem ftit miegħek anke fuq kif qed jinbena t-tim. Ħaġa grazzi tal-istedina u nawgura s-sena tajba lill-supporters kollha tal-Ħamrun, inkluż lilkom preżenti. Il-lejla dan huwa gathering li ilu f'moħħ il-President tal-inqas 6-7 weeks u ġifieri kien previst li jsir, pjanat, u nixtiequ li jkun sabiħ billi jkun hemm ħafna parti tal-numerużi. Għax kien nexxinna nimlew is-sala l-lejla. Nemmen li ħajkun avveniment li il-supporters ħajapprezzaw ħafna. U huwa wkoll mezz kif ħajkun ukoll mezz kif il-supporters jiltaqgħu mal-players u mal-staff u anke ovvjament ikun jistgħu ikellimhom il-President li matul dis-sena ma kenniex daqshekk okkażjonijiet u opportunitajiet fejn nistgħu nkunu fil-pubbliku mal-supporters tagħna. Innotajt xi ħaġa bħala dilettant ħanitkellem issa aktar bħala preżentatur u ġurnalist milli bħala supporter, il-mod kif qed tibnu t-tim. Jidher li kien hemm ċertu attenzjoni, kien hemm ċertu preparamenti, kien hemm ċertu ħsieb kif qiegħed jinbena t-tim. Xi ħaġa li qed naraw anke fil-ground issa qed issarraf f'affarijiet pjuttost pożittivi. Meta x'tempo joħodlok, x'ismin joħodlok biex tibbildja timek u l-kuntatti kif tibbildjah Marcel timek? Mela, l-ewwel ħaġa insertajna edina il-person il-President jien u anke Erik Saliba li dis-sena kien involut ħafna wkoll u għamel
ħafna dirty work. Pero kif jafu dat iż-żewġ ħbib tiegħi, aħna bdejna nitħattu fuq il-players għal jannar early October, late September, early October ġifiri, għara taħseb li biex kanna l-player il-Jankovic li ġew fl-ewwel jannar kienaw fit hija xi ħaġa li taħsebha ħatmur taħsebha l-aħħar minuta. Dak kienet ikbar konferma li aħna f'Diċembru kellna diġà il-player ta' nofs il-ground u l-player ta' wara li kien Ogi f'dal każ dan kienu diġà qegħdinaw lesti fit trenjati biex mal-ewwel logħba tal-kampjonat li ġiet kontra Marsa Xlok u r-riżultat jafu kulħadd. Dawn taw il-kontribut tagħhom biex għenu biex it-tim għamel dik il-bidla. Però biex inkunu ġusti wkoll mal-plejers li kienu qabel. It-tim kien diġà għamel dak il-changeover fil-mod kif qed nilagħbu minn qabel. Imma ovvjament da żewġ plejers kienu diġà utli taw il-kontribut tagħhom fil-ground għal riżultat ta' 6-1 ma' Marsa Xlok u 5-0 ma' Swi. Il-medja lokali mhux biss tat importanza u tajjeb il-supporters forsi isiru jafu xi ftit aktar fuq dan il-plejer Bolivjan, Cesar Menajo, International Bolivjan, ngħidu International Bolivjan. Jiġifieri dan mal-Bolivja jilab kontra l-Brażil, jilab kontra l-Urugwaj, jilab kontra l-Arġentina, jilab kontra dawn il-timijiet. Allura ovvjament żgur il-kwalità u t-talent li għandu naħseb huwa talent importanti ħafna għal klab tagħna. Fej waslu u fej wasanna il-kontrat jidher magħluq imma x'inhu jiġri mhux jiġri biex ovvjament is-supporters ikunu jafu. Il-kontrat mal-plejer huwa magħluq. U fil-fatt nistgħu anke jekk irridu aħna żammejna li ma ndaħluhx għand l-MFA. Il-FIFA transfer TSM diġà saret ġifieri bejn iż-żewġ clubs. Li hemm huwa ftit proċedura ta' burokrazija bejn il-fatt li l-Bolivja qasbis għandha ambaxxata Malta, jridu nużaw l-ambaxxata tal-Italja u proċess li hu ftit tal-ħin. Imma m'hemm xejn li partikolari biex ngħid ukoll l-istess ħaġa għaddejjem minnha il-Florjana li ġabu plejer, però dawn kienu għalqu mal-plejer xi 15 ġimgħat qabilna, però qegħdin fl-istess proċess. Ġifieri tajjeb li ngħidu għal dawk kollha li forsi qegħdin jissuspettaw jew nkella għandhom xi ħsieb illi dan il-Bolivjan mhuwiex ġej jew tħassar id-dilu kollox, ovvjament huma affarijiet u qed tibisa mhux probabbli qalu ilek isma'. Semmet l-għana internazzjonali Bolivjan. Għandna l-winger li ġibna tan-Niger fil-fatlab il-Koppa d'Afrika wkoll konġeja li hektar l-etajiet li u da ovvjament ħandur fuq il-President ħanitkellem fuq il-President. Meta naraw daw it-tip ta' players illi qegħdin jingħaqdu mal-klab apparti li grazzi għalikom mhux ollejtu biss il-klab tagħna, il-livell ta' klab tagħna, però sanki qegħdin tollu il-livelli ta' klab oħrajn għax biex jikkompetu magħna awtomatikament iridu jollu bil-livell. Però fejn qed inħarsu l-futur, Prez? Lew, ngħidu fl-aħħar ġimgħat xhur tal-istaġun li għadda ma tantx konna f'pożizzjoni tajba. Għal-raġuni illi tant disbiċini li votaw favur dan-lig, illi kien f'sitwazzjoni illi ma rridx nilagħbu. U l-verità hi li tlifna ħafna żmien. Jiġifieri tlifna ħafna żmien. Tlifna barra ħafna żmien, tlifna options ta' players li kienu firmati magħna ma stennewx u telqu, dan rridu kuntratt. Jiġifieri kellejx it-tim jew kellniex it-tim li xtaqna le biex imurru l-Ewropa le. Ma kellniex. Kellniex il-kont ma sux lejli kif imni Champions League dejjem Champions League, però ma kien hemmx dik il-ħaġġa u tinsiex kelli xibda minn fuq. Jekk jien u Tomaduri jaqtaw fl-tabtejt bum kelli xaqa, kelli xinżel bum il-kumitat jibda il-moral tiegħu jaqa, l-istaff ta' mat-tim jibda, killix katina. House of Cards. Dan iżir kollox. Palma għallik Marċell l-aħħar għajn jiddu xow ġemat.
għamilna jnejdu comeback, għalina stessija comeback, għalix votajna għallik li ma rridniex, pero s-sirdu sfruttaħ. Issa la votaw għallik kif inaw, rridu nisfruttaħ biex, għax palma tafu indom li ovvjament sa' Deċembru kien hemm l-ewwel round, l-ewwel round ġie merbuħ mill-Forjana, issa bida t-tieni round, din l-ewwel post, ok, tgħid li logħba, ma din l-ewwel post. U importanti li nispiċċjaw fl-ewwel post minn is-salem u xiġri. Però mbagħad tiġi dik il-biċċa xogħol tad-decider mhux decider, però qabel immur hemm li ħanħoddok minut oħra. Li tisja xillej meta ġejt jien 4 snin li moħħi dejjem kien mhux il-lik kien importanti ħafna. it-trofi nixtieqa marbaħ taqat, ħafna nixtieqa. Però moħħi dejjem kien l-Ewropa. Nemmen li meta bdejna jisu 19 ġimgħat ilu, meta rġejna bdejna b'dik is-saħħa, naħseb illi daqs kemm jista' jkollna tim proprot issa l-Ewropa dejjem ovvjament jekk ngħaddu l-Ewropa rridu nunċu l-ewwel post, mbagħad rridu nirbħu lill-Forjana biex imorru Champions League. Biex imorru Conference League le, nistgħu niġu ovvjament insomma sistema twila mhux ħanqod ngħidha bħalissa ovvjament mhix sempliċi lik mhux sempliċi. Però għalfejn qed ngħid dan. Ħadkun l-ewwel sena fl-istorja tal-klabb tagħna insomma kemm injaw jien illi din il-preparaw l-Ewropa minn Settembru Ottobru tas-sena l-oħra għall-Ewropa jiġifieri li ġejja. U meta fil-fatt ktara l-players li ġibna u l-level players li ġibna fil-bidu tal-istaġun u ġibna issa tar differenza fil-level għax altru m'għandek xabtit u altru isma' issa jaħdu risposta fuq lik. Ħalli jisma' lik l-għamiltu intom li fajtu intom ejja hemmhekk il-ġrieda tagħna ħamrnisi u qed jarawna ovvjament nies oħra li mhix mill-ħamrawn imma dik hi l-ġrieda tagħna. U jekk irnexxina nagħmlu f'moħħna jien nemmen li kull ma jkun hemm bżonn tibdiliet żgħar tokki żgħar ħafna imma. Mhux bħalma kull sena ħajna l-Ewropa b'7 minn plejer ġodda. Lis-sena nisperaw li tkun l-ewwel sena li ispa bdilna żewġ players, maximum it-tielet player. Tgħidli qegħdin hemm diġà ħanejdlek. Jien dejjem qatt ora x'qatt fil-passat. Fil-passat dejjem qatt qabel li kellna tim li joti xabal kulħadd, xabal kulħadd mhux bil-ġlied, xabal kulħadd jiġri par riżultat. Hija kelma nużaw aħna, forsi l-awċik ma nafx, expression. Però qabel li kellna tim li nagħtu xabal kulħadd fil-lig taw, aħna mhix lesti l-Ewropa. Issa nufu mmurru il-ħadd u nitilfu. Nufu mmurru s-sibta wara mal-Forjana u nitilfu. Nufu mmurru il-ħadd ta' wara Birkirkora u nitilfu. Però aħna il-moħħ aħna gerjoti bil-nies li ġibna, imma gerjoti minn issa aħna, mhux aħna biss, aħna il-nies li jisimgħuna supporters ir-rally. Għalfejn ir-rally issa, għalfejn ir-rally issa, issa rally. U r-rally huwa rally ma minna qatt qabel players, qatt. Jiġifieri rally bil-players, kemm li preżenti għal aħna hawn, rally bil-players ma sar qatt, dis-sena sar bil-players. Għaliex? Għax din il-familja ta' players li taqta x-xewqa mhux tibis, imma naħseb ta' kull ħamru nejs, illi tiġri kienna l-ewwel tim li wasal għal-rubber round. Immaġina issa meta wasal għal-rubber round laqas li qaf nibki għax we set history. Immaġina nitlu fil-gruppi. Jiena din ngħid u semmejta fil-bidu mal-tim tal-ġibilta skurjajnieh it-tinigu. Ovvjament il-referi maraħx, għajdu maraħx, ma ngħidx aktar. Maraħx. Il-referi u l-Iceman probably short-sighted maraħx laqas. Dik swiet playoff aħna. Il-playoff konna ħaniġu ma' tim minn Wales. Li dat tim minn Wales elep il-dak tal-ġibilta, dak it-tim li qlajna miegħu aħna, u llum lab fil-gruppi. U dat tim ta' Wales
lab kontra l-Fiorentina. Tajt li qed toħlom Luis, qed toħlom. Però dak li żball li ħafna minnhom għaw minn orok idejh. U battijom xtotek ma tkun supporter tal-Ħamrun ħatorok idejk. Dak li żball tar-referi sewa l-Ħamrun Spartans taw l-affarijiet koll. Ma jfessix li kollna ħanirpol ta' Wales ta' ma rridux imma tim ta' Wales jien naf li kien tim speċjalment nisbħalkom li probabbli kontu terġgħu issaħħu ftit oħra tim kien hemm il-possibilità li l-ħolma tiegħek li qalu ħafna nies hija impossibbli tkun realtà. 99% l importanti tkun taf insomma ta' forwarding. 99% li fil-polza tal-Ewropa li jmiss, jekk dejjem inkunu hemm, tinsix bil-punti li għandna, 99% li nkunu seeded. Meta tkun seeded, għandek il-vantaġġ li mhux kif konna sa l-oħra, konna in-naħa l-oħra tal-mejda fejn isma' aħna mażżar ħalabu kontra l-ikbar, niġu n-naħa l-oħra, niġu n-naħa tal-kbar u ħalabu mażżar. Issa tgħid li m'hemmx miżżar li mela m'hemmx imma 15%, mhux 90%. Jiġifieri l-odds huma favorin iktar li jisma' li forsi ninsurtaw tim daqsxejn ser dan logħba trid terbaħ round. Mhux hekk. Terbaħ round b'Champions League wasal. Huwa jekk inti irnex ħalli tinqala mit-tieni round u mbagħad għandek Marcel nixtieq nitkellem ftit miegħek f'mument kulħadd kien xi ftit irrabjat dal-istaġun dawk il-5,000 xi ħaġa li ammirajtkom forsi dak il-ħin dak li jkun jgħid kelma forsi imma mbagħad wara toqgħod tirrealizza ammirajtkom il-paċenzja u l-mod kif iħħendiljajtu dawk ix-xahar u nofs xarej ta' nimmaġina li kontu tafu li għaddejjem il-moment kontu tafu bil-pressure li hemm, pressure fuq il-players, pressure fuq il-coach. Kienet xi ħaġa li ngħidlek rajna l-ewwel darba l-Ħamrun wara 4 snin xi ftit tal. U però mirajt lilek u lill-President u lit-tim tagħkom l-enturaġġ il-mod kif ittakiljajtuha sakemm ovvjament issaqlibna l-folja. Bħal f'kollox, inti turi l-kwalitajiet tiegħek meta tkun l-affarijiet ikunu ftit fil-problemi, meta jinqalgħu l-problemi. Inti baħri tajjeb, mhux fl-Ulju, fi Jannar. Ġifieri alla ħares xi ħadd minna aħna mhux ma ngerglux tajjeb, mhux ma nargumentaw xew, mhux ma naqgħux dawn. Aħna jiġrilna hekk. Ġifieri meta nitilfu il-Ħamrun, aħna anke sa ċertu punt l-approċċ li tkun għax-xogħol filgħodu jaffettwa kollox jaffettwa anke xi tmur id-dar bħal kulħadd. Imma trid tkun kapaċi biżżejjed u trid tkun intelligenti biżżejjed li iżżomm kalm u ma tħallix il-ħaġa tmur oltre ċertu livell. Però li żgur ma kontx imdejjaq sal-aħħar għax nemmen fil-fatt ġarek aħna kull ma tlifna war xulxin rajt dalodu kombinazzjoni 4 lobbiet infila war xulxin. U minn dakinhar mill-logħba li labna kontra l-Gżira irbaħna fl-aħħar sekonda fil-Victor Tedesco Stadium. Minn dakinhar ma tlifniex logħba, ġejna droma slima minn dawn it-tmien logħbiet u tlifna wara Mosta. Ġifieri just fluke. Ġifieri u konna għadna ma ġibna l-ħadd li ġara. Għax aħna dan hawn Malta biss jiġri tal-ġib plejer tfotġ fil-ground tibpredi skorja 4 kull logħba. Huwa l-bniedem u kulħadd differenti, min jieħu l-ħin, min jieħu ħin inqas, min jieħu iktar biex jadatta. U Lopez u Tata qed nisem fuq il-barranin kienu tnejn illi għamlu dan l-iżvilupp u l-kampjament kbir. Plus jien insemmilek 5 players oħra fit-tim illi għamlu kienu ħżiena meta kienu qed nitilfu, però kienu qed jikkontribwixxew meta bdejna nirbħu dawn it-tmien logħbiet is-7 logħbiet straight. Jiġifieri kien hemm it-tim ukoll evolva u tjieb. Issa ġie Jannar u ħanżidu ma dik it-tjubija li hemm. Basta l-coach li jażel l-aħjar 11 dejjem. U press informazzjoni oħra li ovvjament il-medja qed titkellem ħafna fuqna hija rigward il-ġenerazzjoni li ġejja għandna players żgħażagħ, players li rajnihom fil-ground daw l-aħħar xhur jidhru promettenti u promising ħafna. Dawn huma players li huma l-futur
tal-Ħamrun. Allura ovvjament meta tħares il-qoddim tibda tgħid li anki fil-futur il-Ħamrun għandu stilel, partikolarment stilel Maltin illi ovvjament ħajilbsu l-ger. Lista kulħadd jafu minn 4-5 ġibna 2 ta' Santa Lucia, hemm Xejzin, hemm Sven u kif ukoll Matteas li huma l-futur ukoll tal-klabb. Lu, meta ġejn 4 snin ġibna il-Imbong, il-Korbolan, l-Guli, palma tafu, l-Guli. Wasal bil-mur barra x'tagħmel? Ħażommu dan, mar barra. Manna naraw tagħna, għandna ġejna minħar Malti inqas. Imbong, kemm baqalu? Baqalu 5 snin, Korbolan tafu, kemm wasal żmienu, però ħsibna. Ġifieri it-tieni t-tieni round ta' players. It-tieni ġenerazzjoni. Ħsibna. U konna laki li isma' żewġ tfal mill-aqwa li għandna li huma Sven u Xejzin. Tinsiex dan, ġiet ħażina għax waġġalna, imma ta' wara bħalissa jiġifieri tinduna li dawn players isma' dawn in the next 3 years ħajkunu parti minn dejjem jekk hemm tifel xikluna jidher li rajtu jilgħab hekk ix-xamplat u jidher u għalleta li għandu Marcel. Letter B, ġifieri dawn kollha. Daw kollha under 21 ma' tim nazzjonali Malti, ġifieri. U kollha iffirmati fit-tul magħna ħlif wieħed bisbaqa', però ifisser li jisma' li bħala klabb, bħala kumitat, dejjem naħsbu jisma' li s-saħħa mhux tibqa' xi jispiċċa Mbong, xi jispiċċa Steve Borg, xi jispiċċa dak. Dawn issa Steve xie, dak hekk. So, dejjem naħsbu, u tinduna illi ngħidu l-aħħar rap li rbaħna, dak tfal kienu parti minn rap. Jiġifieri kienet mawx il-barranin li ġew issa, dawn kienu parti minn rap. Jiġifieri dak tfal xi ħaġa tajba għamlu. Dik tfisser ħafna għalina bħala klabb, bħala kumitat. Tfisser ħafna li jisma' li it-tfal li jażlu n-nies tiegħi, Marcel, Eric, dak, l-istaff kollu li għandna, il-players għażilna ta' tfal kienu top. U tajjeb li ngħidu li apparti daw iż-żgħażagħ hemm żgħażagħ oħra li huma promettenti li huma mislufin ma' klabbs tal-Premier. Fuq l-President. Mela. Aħna dis-sena tajna opportunità il-10 players 10 under 21 li bejnietom sal-ewwel round labu 4,400 minuta. Mislufin għandna 8 players li huma mislufin lil timijiet oħrajn. Jiġi dan flimkien kollha under 21 kollha. Jagħmlu 18 il-player. Jiġifieri il-futur immedjat qed taħdmu għalek bħalissa. Però l-futur long term ukoll jidher li huwa pożittiv. Fil-fatt magħna wkoll għadhom kemm jingħaqdu diversi players internazzjonali tagħna, nara lil Henry, nara lil Steve, il-Marcellina, lil Luke, lil Ryan u lil Joseph li wkoll naqdu hawnhekk lesti preparati ovvjament ukoll press. Daw ġew jieħdu ħsiebek press. Dawn Acton David għax billi minnaw ħalibqu serjeli, għadlu tal-left il-players, għadlu ħalli jisma kif ħakunu tinsiex illi l-lum is-sidin il-membri biss. Jiġifieri m'intix membru l-lum ma sax tiġi. So, għal dawk is-supporters li għadhom mhux membri u forsi ħajsiru membri xi darba, però mhumiex membri, għalmenu jafu li jisma' il-players idraw ġejjin magħna, però qabel tara l-ew għalfejn. Jien nixtieq nsaqsi domanda oħra lil-Mars. Għalfejn nagħmlu relay. Ir-relay nagħmluh ovvjament biex ninkoraġġixxu dawn il-players tagħna li qegħdin warajja, però barra hekk tinsi xi ħadd ngħidu li 12 il-player tagħna hu is-supporter. U hekk jew tinsi xilli jien meta ġajt biex tiddeċiedi liema klabb ħanieħu kienu intom is-supporters li hemm barra. Tinżix li xi tkun player, jien player kont, għaltru għandek tim niżlu 10 minn nies, u għaltru għandek tim niżlu 1000 fruħ kull-logħba. Ġifieri tagħmel differenzi, ġifieri tlax il-player huwa l-iktar ħaġa importanti. U x'għad invisit vers illi ħansemmi lejl waqt ir-relay. Zomma, dan nistarrelli jisimawna. ħafna minnhom iva, ħafna minnhom hekk għandek xi sorpriża ħallu għarreli, veru. Kulħadd jieħu pjaċir. Isma'ni, xejn ngħid xi ħaġa l-Marcel fuq Sané, ġibna plejer u slifnieh mal-ewwel. Player għandu potenzjal. Kien hemm min kritikana, kien hemm Le, rajt il-kombinazzjoni kritika.
għandu ħafna potenzjal, għadu żgħir u tajni għal da 6 xhur lil-naxxar. Ma deħat tiftaħ il-barrani ieħor jew? Ejju, mela. Ħat tiftaħ il-barrani. Biex navalwaw, irid jilab. Magħna l-possibilità li jilab kienet ftit baxxa u tajni naxxar biex ikun jista' jiġi evalwat u jilab il-lob kollu. Għal dik ir-raġuni. Mela, nirringrazzjakom press, ovvjament il-komunità, mhux is-supporters Ħamruniżi, il-komunità Ħamruniża għandha biex tirringrazzjak ħafna. Għax ovvjament l-affarijiet li qed tagħmel għal dal-Ħamrun huwa kbir. Niftakru x'ġara ftit tal-ġanet ilu x'timbru għallunna ma żomma ħallu kulħadd għandu ħalqu jgħid li jrid u grazzi għalikom għan-nies bħalkom dil-komunità tajtu għal-ħajja kalċistika mill-ġdid. Grazzi lilkom is-sena tajba minn hawn, grazzi lill-plejers li ġew ituna daqqatajn ukoll hawnhekk inħeġġeġ lis-supporters kollha biex ovvjament faċċata issa Little Sisters of the Poor ikun hemm mirra li tintaqgħu mat-tmexxija tal-klabb mal-plejers u ovvjament nitkellmu ftit flimkien. Programm ieħor bħal dan hekk il-bambini rid bħalhom tmien grazzi lil Manuel, grazzi liż-Żużu u ovvjament lid-direttur tal-programm il-Brian illi llum ukoll jinsab magħna meta narak bid-bissima Brian hu pjaċir ħafna. Grazzi lil kulħadd. Grazzi. Grazzi.